Il-Partit Nazzjonalista qed jitlob għal miżuri lill-media houses biex iwasslu informazzjoni korretta, ġusta u f'waqta lill-poplu Malti u Awċi fil-kriżi tal-coronavirus. Sostnew dan id-Deputati Nazzjonalisti Therese Komodini Kakija, Carl Guder u David Take f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali fejn proponew 3 miżuri ewlenin. L-ewwel miżura dik li tiġi indirizzata il-problema li jkun hemm aħbarijiet folots. Dan billi twaqqaf tim ta' ġurnalisti mill-kmamar tal-aħbarijiet indipendenti sabiex ikun żgurat li jkun hemm informazzjoni korretta. Dan filwaqt li jkun hemm sistema ta' messaġġi li jintbagħtu lin-nies dwar l-aħħar żviluppi relatati mal-COVID-19, proġetti favur siti diġitali tal-aħbarijiet, aktar inċentivi lill-artisti u l-online influencers u filmati edukattivi għat-tfal u żgħażagħ. Din il-kriżi qiegħda wkoll teffettwa u tkompli teffettwa il-finanzi u l-finanzjament tal-media houses. U allura nemnu illi dan huwa iż-żmien sabiex il-Gvern jieħu miżuri ċerti, miżuri finanzjarji sabiex jassisti lill-media houses kollha. It-tieni miżura hi sabiex ikun hemm sosten tal-pagi jekk kif il-media houses jiddependu minn reklamar li sfortunatament dan naqas drastikament minħabba s-sitwazzjoni li nsabu fiha. F'dan iż-żmien ix-xogħol tal-ġurnalist huwa ħafna aktar importanti minn forsi s-soltu. Meta n-nies għandek grupp ta' nies, popolazzjoni sħiħa li qiegħda d-dar imbeżża u għandha bżonn tingħata informazzjoni preċiża u eżatta kif qalet Therese. L-aħħar miżura tindirizza l-aċċess għall-informazzjoni fl-iqsar żmien possibbli. Dan l-aċċess jinkludi database bl-informazzjoni kollha li l-Gvern għandu dwar il-COVID-19 fejn il-ġurnalisti jkollhom aċċess għaliha. Aħna qegħdin nipproponu illi jiġi stabilit mezz ta' komunikazzjoni diġitali bejn l-awtoritajiet u l-media houses sabiex ikun hemm punt ta' referenza diretta. Hekk kif qed ngħixu fi żmien meta l-imxija tal-COVID-19 qed tbiddel is-soċjetà u l-ekonomija tal-pajjiż, dawn il-proposti qed jitressqu sabiex finalment ikun hemm aċċess għall-informazzjoni korretta fl-inqas żmien possibbli.